Il-Forzi Armati ta' Malta ser jorganizzaw logħba futbol b'risq il-karità bejn it-tim tal-Forzi Armati ta' Malta u t-tim nazzjonali tal-Eżerċito Italjano, jiġifieri l-Forzi tal-Ordni Taljana. Logħba ta' ħbiberija li se ssir biex tfakkar il-45 sena ta' kooperazzjoni bil-preżenza tal-missjoni militari Taljana f'Malta. Dwar din il-logħba tkellimna mal-logotunent Kejli Ġelfo. Logħba ser isseħħ nhar it-tnejn l-24 ta' Settembru ġewwa l-Luxor Stadium u l-kick-off se jkun fl-4 ta' wara nofsinhar. Tul għal din il-logħba huwa b'xejn, però aħna nħeġġu il-min ikun irid jiġi li jiġi u jista' jagħti donazzjoni għal Malta Community Chess Fund Foundation. Nhar it-tnejn li ġej fl-għaxija se ssir logħba futbol bejn il-Militar Malti u l-Militar Taljan. One News tkellem mal-coach tat-tim tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Warrant Officer Mark Marlow, li qal kif ilhom għal dawn l-aħħar ġimgħat bit-taħriġ għal din il-logħba li qed iqisu importanti. Eżattament saret l-aħħar tournament kien fi żmien 70 meta timijiet mill-Libja, minn Franza, mill-Italja u minn Malta ħadu sehem f'tournament sabiex ukoll fil-sport il-timijiet militari jipparteċipaw fil-futbol. Il-coach stqar li l-Forzi Armati ta' Malta jagħtu importanza kbira lid-dixxilpini sportivi għal fatt li dawn jgħinuhom tant f'xogħolhom. It-tim tal-Forzi Armati huwa kompost minn players li labu fil-diviżjonijiet ġewwa Malta fil-kampjonat lokali. Nieħdu sehem ukoll fil-Malta Employee Sports Association Football League b'żewġ timijiet, FMA u FMB, u għaldaqstant għal din il-partita għażilna selection ta' 24 players sabiex nkunu bl-aħjar forza ħnejtek. Wara dik f'pajjiżna, il-logħba mistennija terġa' ssir ukoll f'Ċekkinjola f'Ruma aktar tard din is-sena.